It-trere jew aħjar l-Epifanija ġejja mill-kelma Griega li tfisser manifestazzjoni li tfakkar is-solennità tal-wasla tal-Maġi. Jingħad li fil-waqt li fil-miliet Kristu wera lilu nnifsu lil-Lut u lir-Rajja, fl-Epifanija Sidna Ġesu Kristu wera lilu nnifsu lill-ġnus kollha madwar id-dinja. Din il-festa hija meqjusa bħala l-għeluq tal-festi tal-miliet, tantu hekk li għax iż-żmien sa nofs is-snin 70 kienet ukoll festa kmandata. Wanju serħiela lejn taslima fejn iltaqa' ma' Sur Tony Terribile fejn urina l-Knisja li kien bena fl-1962 meta huwa kellu biss 17-il sena. Laqatna t-tiżjien u l-armar tal-minjatura tal-Knisja li hija munija bieħ fosthom anki kwadri li juru il-Papa Ġwanni 23 li kien imexxi l-Knisja Kattolika f'dik l-era u tal-Arċisqof ta' Malta ta' dak iż-żmien Mikil Gonzi. Staqsejna lis-Sur Terribile għaliex ma' dawn il-kwadri hemm ukoll wieħed li juri l-fundatur tas-Soċjetà tal-Mużew San George Preka li kien devot kbir ta' San Mikiel Arkanġlu u kif kien ħareġ bl-idea li din il-minjatura jiddedika lil San Mikiel Arkanġlu. Darba hawnhekk ta' slim għamlu is-sajda Mużew Mina u l-inna tfal għamlu laqa speċjali fuq il-bejt tal-mużew, Triq Santa Marija, l-lum magħluq il-mużew. U ġie kellimna Dun George. U ħana unizin mit-taraċ, qed iserraħ fuqna da Dun George, kien hemm statwa kbira ta' San Mikiel li saftit snilu kien għadem. U għalina waqqafna għana ngħidu din it-talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu tħollejna fit-tabbida kien għamela il-Papa Leon 13. U jiena bdejt ngħidha għalli kif tafa bl-ammen din inti. Għatlu xi abbati u fl-aħħar tal-qudiesa ngħidu kuljum din it-talba għalli ibqa' devot ta' San Mikiel. U għaj dik it-talba kuljum. Jiena smajt minn Dun George. U nista' ngħid li kien illi nissel fija din id-devozzjoni lejn San Mikiel. U meta kbiret għamel dik Knisja, għad kemm jiena fil-parroċċa ta' Madonna, id-dedikajta lil San Mikiel.